F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serata tajba minn uftitor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-attriċi Deandra Ġus. Lil Deandra fi strada stretta konna narawa tinterpreta l-karattru tal-Lili. Karattru li baqa maħbub minn ħafna. Però skont Deandra għalfejn Lili bħala karattru kien maħbub daqshekk mill-popolazzjoni Maltija. Deandra llum il-ġurnata hija mamma ta' tnejn, iż-żewġ titfal tagħha inqas minn 5 snin. Nimmaġina li għandek bżonn ħafna enerġija f'dar b'żewġ titfal b'inqas minn 5 snin. Fil-preżent Deandra qed tiffoka ħafna fuq il-professjoni tagħha, fuq il-karriera tagħha, karriera li qed toħodha il-bot minn Malta b'mod ta' spiss. Fil-fatt ma' Deandra nixtieq nkunna fil-lejla kemm hu diffiċli biex titlaq mid-dar b'żewġ titfal inqas minn 5 snin biex ovvjament tkun tista' tkompli tiffoka fuq il-karriera. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Serata tajba u nilqakom għal prime time illum il-ħamis it-3 ta' frar. Illum tiċċelebra l-birthday il-kantanta Kolombjana Shakira. Illum tagħlaq eżattament 46 sena. Bħalissa Shakira qiegħda tissemma mhux ħażin kemm minħabba l-kanzunetta li ħarġet ħabba l-ex tagħha Piqué fejn bdiet qabel lilha nnifisha ma' Rolex u li Sandu Casio mbagħad qambad tibex sħiħ minn dawn iż-żewġ titti tal-arloġġi dwar li ma l-iktar waħda żomm il-betri iktar mir-relazzjoni tagħhom, però iktar minn hekk Shakira bħalissa da problem mhux ħażin mal-ġustizzja qiegħda tirriskja li teħel kilja ħabs minħabba sitwazzjonijiet relatati ma' taxxa. Shakira, x'inti tagħmel? Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Imwielda taħt l-istilla ta' Gemini, tippreferi ta' tzambit flok cocktail u l-lejla ħanejdula naqra l-istilla tagħha x'qiegħda tgħid għal din is-sena li ġejja. Miegħi l-lejla l-attriċi Deandra Ġus. Hello Deandra. Hello. Kif int? Tajba ħafna, grazzi. Is-serata tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Nel, waslet ta' Deandra, xej. Kont vera looking forward li nintqamjek illum. Biex intik il-predizzjonijiet tas-sena waslet għal ridnek. Sentej ilu kont hawnhekk. Intilek sentej li kont. Sentej ilu, iwa. Ara żmien vera jaħrab u ma jistenna lil ħadd letteralment. Deandra, jien qed tajjeb u li inti qiegħda twilet taħt l-istilla ta' Gemini. Ekku. Tajjeb, orajt, x'għamilna naqra riċerka mhux ħażin. U minn ftit ieħor ngħidlek naqra x'qegħdin jgħidu l-istilla għalik għal dis-sena. Ħatuħu gost b'dak li sibna. Għandi bżonn dettalji ħan irreġistrak. Issa mkun jom? Deandra Ġus, skontok imma fil-verità Zanka issa, ħadd il-kunjom tar-raġel jien. Mela, Deandra Zanka jien ħan irreġistrak tajjeb. Data ta' twelid? 27 ta' Mejju. 27 ta' Mejju. Fejn inti wilda din? Il-Pjetà. Pjetà, residenti. Bħalissa l-fgura ma jina mill-Birgu, bħalma taf. Birġija, professjoni. Head of Academy. Head of Academy. Casino Gaming. Deandra, u mama, għax hija professjoni wkoll inti mama. Dat full time. Bl-extra time, bl-extra time, bl-overtime. Kemm għandhom żmien it-tfal illum? Iż-żejr għandha sentej u l-kbir 4 snin. Però di inti waħda minn dawk il-mamajiet li meta tkun ma' tfal ħin kollu tagħmel affarijiet kreattivi, crafts, arti. Nipprova kemm jista' jkun nimlilhom il-ħin għax ovvjament tista' timmaġina 2 u 4 huma ħafna handful il-ħin kollu enerġetiċi. So nħu pjaċir. Illum il-ġurnata taf inti tfal kif jaraw television jew it-tablet. Għallu nipprova kemm jista' jkun intihom painting, hekk it-tifla tħobb tiġi messi ħafna. Imma minn dejjem kont artistika hekk li tħobb tpenġi hekk.
L-iskola kelli l-arti, ġifiri, kemm jien artist. Imma le kelli l-arti ġifiri. Kontemporanja. Kodnu pjaċir impinġi u l-kraft inħobbu. Jekk il-ħbib tiegħek jarawni, jafu li konna nuħdu pjaċir fil-weekend nagħmlu l-kraft sul bżiża. Meta tkellimt ma' Gian Piero mar-raġel qalli li ftit tal-ġimgħatilu mistaġbin x'diżastru għamlu bil-kuluri. X'għamlulek? Mela, dak kont imsifra, dak kien ir-raġel kien ovvjament waħdu ma' tfal u sakemm daħal ġo kamra oħra, fetħu il-kexxum fil-unit għandi l-affarijiet tal-kraft tagħhom kollha, ħadu l-kuluri u t-tifel beda jpenġi it-tifla u l-art kollha wkoll. U inti ma kontx id-dar? Le, beda jibat li il-ritratti, na kont imsifra fuq xogħol u Kieku kont id-dar? X'taħseb kienet taqbdek l-ansjetà jew le? Kont nirrabja ftit imma naħseb mbagħad titħaqu. Imma nimmaġanak li bħala karattru inti kalma magħhom. Ifhimni, skont jiena persuna ħafna għandi ħafna paċenzja. Speċjalment taqbiż li imma għandi ħafna paċenzja ngħidu hekk. Imma mbagħad jekk Imma taqbiżlek. l-affarijiet tal-indafa jien id-dar inħobba ħafna. Allura mbagħad hekk le. Alla volja issa bit-tfal qiegħda nitgħallem li xi kultant aħjar tal-għajnejk u flok noqgħod naħli l-ħin pereżempju wara ġurnata xogħol narhom ftit ħin, flok noqgħod naħli l-ħin fl-affarijiet li mhumiex ma jiswi taf kif noqgħod innadda fuq għal xejn għax dan wara ħajrġi għamlulek. Allura nagħlaq għajnejja u aħjar U tinvesti l-ħin fir-relazzjoni noqgħod mal-art flok impoġġi noqgħod nintefa' mal-art noqogħdu nilagħbu. magħhom. Di, professjonalment bdejt kapitlu ġdid li qiegħda tinvesti ħafna enerġija fih u qed tik ħafna soddisfazzjon. Ekku, kapitlu ġdid illi fil-gaming kien meta laqt 20 sena bdejt fil-karriera tal-gaming u nista' ngħid li bdejt bażikament mill-qiegħ ta' din il-professjoni u forsi dan anke messaġġ għal min qed jarana għadu żagħżugħ għadu qed jibda ġifieri jekk vera tagħmel moħħu kemm l-ewwel job li kelli f'gazino qasbis kont naf li jeżisti il-job li kont nagħmel. Just mort Literalment daqshekk kont green. Leħe, ma kontx naf li għaw il-gazino għaw il-kuppira u għek ma kienx qatt f'moħħi li tista' tapplika dan il-job, tagħmel dan il-job, jien kont bla xogħol, tlaqt mix-xogħol u darba kien hemm persuna qalt li mill-girlfriend tiegħi qed tagħmel dan ix-xogħol stage kemm sabitu interessanti. U jiena ġifieri applikajt il-Birgu, kien il-Birgu l-Gazino u minn hemmhekk bdejt bħala online kazino poker dealer u minn hemmhekk imbagħad bdejt ovvjament tfajt rasi hemm u llum il-ġurnata immexxi l-Akkademja ta' ġiex pajjiżi nistgħu ngħidu Malta u anke l-Olanda. Literalment ġejja u sejra biex ovvjament tkun tista' tlaħħaq ma' xogħol Malta barra minn Malta, kemm hu diffiċli li titlaq mid-dar u tħallu warajk żewġ titfal inqas ta' 5 snin. Ifhimni, diffiċli ħafna u jekk m'għandix support, jekk ma jien għandi raġel tiegħi supportani ħafna u l-familja tiegħi, ġifieri mingħajrhom żgur din li ma nistax inkompli fil-karriera tiegħi u nkompli navvanza mingħajr is-support tagħhom. Ovvjament emozjonalment hija wkoll diffiċli għax dan ma mmurx għal tul ta' żmien, ġifieri mmur 4 ijiem, 3 nights u nerġa' niġi lura nitlaq it-tlieta u s-sibt inkun hawnhekk jiġifieri mixi tul kbir, imma ovvjament ħanitlaqhom isek tħossdik in-panika jkunu waħidhom, però ovvjament ikunu fidejn ir-raġel tiegħi li ma jkun jonqoshom xejn. U bit-teknoloġija żgur li teqpa' ġurnata xi qiegħed jiġri minn ħin għal ieħor kif semmejna d-diżastru tal-kuluri mill-ewwel sir taf. Eżatt, lej ir-raġel ħin kollu jibgħat li x'inhu jiġri fil-bidu li kont nitla' kien jibża mill-inċempillhom u jarawni biex ma jikpulux, allura dik kienet ikbar il-firda ġifieri laqas nista' nkellimhom. Imma issa jeħedraw ġifieri nċempillhom ikellmuni u isu xejn mhux xejn. Xi kultant ngħid mhux qed jimmussjawni. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar.
Deandra bżewġ titfal żgħar, karriera impenjattiva, dawn huma raġunijiet għalfejn mhux qed naraw daqshekk fuq television? Ekku, palma ta' finti television jirrikjedi ħafna ħin u dedikazzjoni. U jekk jiena persuna jekk ħanamel xi ħaġa ħanidħol għaliha u irrid nagħmilha sew. Ovvjament naħdem full time, u mbagħad wara l-ħin tax-xogħol inkun irid immur id-dar għal matfalu. Meta ġew l-okkażjonijiet ta' xogħol imma affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ispettaklu irrifjutajthom, jiddispjaċik jew għalik għalissa Jiddispjaċini, rrid inkun sinċira. Ngħidlek il-verità, il-weekend li għadda bdejt nara partit minn Strada Stretta. U biex nurjom it-tfal ħanara il-reazzjoni tagħhom. U onestament bidmuħ fajnejja. Letteralment ħanibki jienu nara xi ħaġa ovvjament. Min jaf kemm tiltaqa' ma' nies u għadhom isemmulek il-karattru tal-Lili. Kuljum kważi. Għalfejn kien maħbub daqshekk il-karattru tal-Lili taħseb? Naħseb Strada Stretta bħala programm kien xi ħaġa ġdida l-Maltin, anke il-mod kif konna qegħdin nilbsu, il-mod tal-makeup, allura ġebdet ħafna l-attenzjoni. Il-karattru li kont qed ninterpreta kien tipiku Malti, hija tfajla fuq ruħha, it-sik xi kultant mingħajr ma taf għax kienet mhux persuna. Ma kienx makakka, ma kienx makakka. Xi kultant inti taf inti meta tgħid xi affarijiet mingħajr ma trid il dak li tkun tista' tweġġu u n-nies kienu jitqu bil-mutetti li kienet tgħid xi kultant u kif fl-istess kienu jgħiduli li ma li jibku u jitqu. Allura kienu jħossuhom isa waħda minnhom, waħda tad-dar. Jien għedlek li għamilna naqra riċerka fuq l-istilla ta' Gemini x'qiegħda tgħid għal din is-sena. Ara tlaqna għal Gemini li hija l-istilla tiegħek, is-sena 2023 twiet sena ta' progress u prosperità. Ser ikun hemm opportunitajiet innumerabbli u huwa fidejk li tagħmilhom ta' suċċess. Għamel użu minn dawn l-okkożjonijiet biex ittejjeb il-karriera tiegħek u prosperitajiet oħra finanzjarji. Ibdel il-kors tiegħek jekk meħtieġ u studja il-prospetti kollha b'mod kawt u bil-kalma. Is-suċċess se jkun tiegħek. Proset, Milli jidher l-istilla qiegħda tiffavorika għal dis-sena. Tajjeb ħafna. Deandra, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li sibt ħin tiġi hawnhekk, fil-fatt grazzi għal Fior de Vita. Għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Fior de Vita biex tkun tista' tikkrea dak iċ-cheese platter perfett, kif ukoll grazzi għal Sky Spirit Fitness Lounge ser ngħinuk tidħol iktar f'rutina ta' fitness għax fil-fatt qegħdin joffrulek membership biex tkun tista' tmur f'dan il-ġim, kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandha selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali. M'hemm xejn nisbaħ f'dan iż-żmien tas-sena milli talaq il-ġurnata b'naqra ta' tajba. U mbagħad biex tibda l-ġurnata tajjeb l-għada għalik għandna berokka vitamini biex żgur dejjem tagħti l-aħjar prestazzjoni kemm fl-enerġija kif ukoll fil-konċentrazzjoni meta tkun qiegħda taħdem. Grazzi ħafna u s-sera tat-tajba. Grazzi lilek, thank you ħafna. Lilkom telespettaturi nħeġġixkom tiqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, prime time ħajkompli dal-waqt. Ftakru li grazzi għal parir kummerċjali aħna nkunu hawnhekk, ġifieri ħodu ħsiebhom. Għandek imnieħrek imblukkat? Stermar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament tipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok rih jew sinusite. Stermar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Stermar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Total Tools. Super on quality. Super on price. High pressure washer. 1400 watt. 130 bar. Al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemnem. Xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. St. Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St. Thomas Hospital.
F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Ftit ta' ġranet ilu kelli l-opportunità li nżur il-Waste Serve Reuse Center f'Ħalfar. F'dan iċ-ċentru huwa possibbli li jiġu akkwistati diversi oġġetti użati li għadhom f'kundizzjoni tajba, b'donazzjoni li tmur ġo fond li twaqqaf mill-Waste Serve biex jintużaw għal inizjattivi favur l-ambjent. Sissa b'kollox hawn 4 reuse centers f'Ħalfar, f'Ħalluqa, l-Imrieħel u tal-Kus Għawdex. L-an ta' dawn iċ-ċentri huwa li fejn hu possibbli nestendu l-ħajja tal-prodotti. Ġewwa ċentri tagħna nirċievu ħafna affarijiet li fil-verità ma jkunux skart. Allura min-naħa tagħna rajna kif stajna noħorġu b'idea fejn dak li jkun jista' jakkwista prodotti li għadhom tajbin. Bekk inkunu qed innaqsu l-ammont ta' skart li jmur fil-miżbla u wkoll nipprattikaw ekonomija ċirkulari. Infatti f'dawn iċ-ċentri huwa stmat li naqqasna madwar 4,500 oġġett milli jmur fil-miżbla. Xi ħaġa li min-naħa tagħna huwa lan tagħna li naqsu l-ammont ta' affarijiet li jitlu fil-miżbla għaliex ovvjament dawn qed jieħdulna ħafna spazju. Insibu diversi oġġetti, fosthom għandna ġugarelli, għatfal, kodba, amara, kif ukoll loose furniture jew inkella affarijiet ta' dekorazzjonijiet. L-affarijiet ovvjament jinbidlu għax dan jiddependi l-affarijiet li nirċievu aħna fiċ-ċentri tagħna u bekk inħeġġeġ li kull min interessat iżur iċ-ċentri minn żmien għal żmien għax ikun jista' jakkwista prodotti differenti. Fil-preżent kull ċentru tal-iskart goff tal-Waste Serve anke dawk li m'għandhomx reuse center issib drop-off point. Biex kull min għandu oġġetti li m'għandux użu għalihom u għadhom f'kundizzjoni tajba, ikun jista' jħallihom f'dawn il-kompartamenti. Dawn l-oġġetti eventwalment jiġu ċċekkjati mill-istaff tal-Waste Serve u eventwalment jekk ikunu tajbin biżżejjed jitpoġġew fir-reuse centers. Bħala lokalitajiet fejn għandna dawn iċ-ċentri huma 4. Għandna l-ewwel wieħed li huwa ġewwa Għawdex, ġewwa ċ-ċentru tagħna tal-Kus Għawdex. U mbagħad fejn tidħol Malta għandna hekk ġewwa Ħalfar, għandna ieħor ġewwa Ħalluqa u ieħor ukoll ġewwa l-Imrieħel. Dawn iċ-ċentri kif ukoll iċ-ċentri tal-iskart goff jiftħu kuljum. Fil-każ taċ-ċentri reuse centers jiftħu bejn is-7:30 u l-5:30 filgħaxija. Dawn ir-reuse centers jgħinuna nħarsu lejn l-iskart bħala riżorsa billi oġġetti li għadhom f'kundizzjoni tajba jingħataw skop ieħor biex bekk nestendu l-ħajja tagħhom u jibqgħu jintużaw flok jintremew biex bekk inkunu qegħdin innaqsu l-iskart kif ukoll nimxu lejn ekonomija ċirkolari. Qabel ma nħallikom il-lejla għandi appell fl-imkien ma' Sopop Friski Ommi ma' kompetizzjoni għalikom li tista' toħroġkom rebbieħa. Kull ma tridu tagħmlu biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni huwa taqbdu l-mobile tagħkom u tieħdu ritratt tat-television tagħkom waqt li għaddej dan l-appell. Dak ir-ritratt imbagħad ibatuhuli bħala messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv jew inkella Instagram. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom. Jien minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ u ħanagħmel appuntament għal magħkom għal għada. Għada niltaqgħu fit-8 l-edizzjoni oħra ta' Prime Time. Għada l-mistiden tiegħi Carlo Borġ Bonaci. Carlo sar nannu u apparentement in-nepotija ġejt mistaġ minn kemm tħobb il-mużika. Niltaqgħu għada. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.